Il-budget Ewropew li jmiss dak ta' bejn l-2028 u l-2034 mistenni jkun l-akbar wieħed qatt ippreżentat u mistenni jammonta għal madwar 2 triljun euro. Dan tħabbar mill-Kummissarju Ewropew responsabbli mill-budget, Piotr Serafin, meta quddiem il-Kumitat dwar il-budget fil-Parlament Ewropew ippreżenta l-proposti tal-Kummissjoni għal dan il-budget sentejn qabel jintemm dak attwali. Fil-proposti tagħha l-Kummissjoni tipproponi self ta' 400 biljun euro bilan li l-Unjoni tirreaġixxi mal-ewwel f'każi ta' kriżi wara l-esperjenza tal-pandemija globali u anke minħabba t-tempest estrem li affettwa diversi pajjiżi Ewropej. Il-Kummissjoni Ewropea qed tkompli timbotta wkoll id-difiża kif ipproponiet li aktar minn 130 biljun euro imorru għal dan il-għan. Il-Kummissarju Ewropew spjega li 300 biljun euro se jmorru għall-bidja u 200 biljun euro għas-sajd fl-Ewropa. Ġi spjegat li f'dan il-budget se jkun hemm aktar simplifikazzjoni biex iżjed persuni jibbenefikaw mill-fondi Ewropej. Fl-istess ħin indirizzat konferenza tal-aħbarijiet il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen li sejħed dan il-perjodu tal-budget bħala era ġdida għal Ewropa ambizzjuża. Isostniet li dan il-budget se jgħin aktar għall-indipendenza bħala Unjoni waqt li l-kontribuzzjonijiet mill-pajjiżi mistennija jibqgħu l-istess. Sa dan it-tant fil-Parlament Malti il-Ministru responsabbli mill-fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi reaġixxa billi qal li l-Gvern se jistudja b'reqqa dak propost min-naħa tal-Kummissjoni Ewropea. Però aħna bħala gvern se nkunu qegħdin niflu sewwa dak kollu li se tippubblika l-Kummissjoni, se naraw b'reqqa kif din il-proposta li se tressaq il-qudiem timpatta lil Malta u se nibqgħu nagħmlu sal-aħħar kull rappreżentazzjoni meħtieġa. Il-Ministru qal ukoll kif bitħejja għal ftuħ ta' dawn in-negozjati għadu kemm kellu laqat mal-Viċi President Eżekuttiv tal-Kummissjoni Ewropea għad-Drittijiet Soċjali Roxana Minzatu u mal-Viċi President Eżekuttiv tal-Kummissjoni Ewropea responsabbli mill-Koeżjoni u r-Riformi Raffaele Fitto.